Daħlu fis-sit tal-ex Malta Shipbuilding f'Awwissu ta' 3 snin ilu bi pjan ta' 10 snin biex b'investiment ta' 55 miljun euro dan is-sit mitluq jinbidel f'ċentru ta' eċċellenza għall-industrija taż-żejt u għas-settur marittimu. Illum ix-xogħol fil-Malta Maritime Hub għalkemm minn barra mhux faċli tosservah mhix iġmielu. Tant li fi kliem iċ-chairman Paul Abela mistennijiet lesta ferm qabel. Qegħdin ħafna iżjed avanzati minn 10 snin. Jien naħseb by the 5th, 6th year hawnhekk ikun fully fledged, issettjat, ikun ċentru ta' attività ta' ċertu klassi. Fost l-ewwel xogħlijiet li saru, is-sura Abela spjegalna li kien hemm sfida kbira biex jitnaddaf il-qiegħ tal-baħar. U dik kienet l-ikbar challenge li kien hawn ngħid jiena. Kif wieħed kien se jittekilja biex inaddaf qiegħ il-baħar mill-imbarazz li kien hawn. U anki biex jitneħħa dak il-materjal kontaminat li kien hawn f'qiegħ il-baħar. Il-proċess sar blajnuna ta' kumpaniji barranin u eventwalment rebaħ unur internazzjonali għal mod kif sar ix-xogħol. Għamilna l-ewwel fażi minn llum għandna font ta' bejn 10 metri u nofs u 11 metru minn 6 metri u neħħejna il-wiċċ kontaminat li kien hawn ġewwa kollu. Dan ix-xogħol flimkien max-xogħol fil-mollijiet fisser li sakemm għaddejja iżjed ħidma ta' żvilupp inħolqot attività biex is-sit diġà qiegħed jilqa' xi klijenti u vapuri kbar. Dan iċ-ċentru għadu kemm investa wkoll f'żewġ travel hoists li jfilħu bastimenti sa 300 u 700 tunnellata. Nistgħu klijent li għandu bżonn itella, jispezzjona, jiċċertifika bastiment ta' ċertu qies 50-60 metru jista' jiġi hawn mal-aġent tiegħu u aħna nofrulhom dak is-servizz. Dan kollu bilan li l-faċilitajiet taċ-ċentru jintużaw mhux biss mill-kumpanija imma mill-industrija. Is-servizz qiegħed għall-industrija. Mhux qegħdin aħna nagħmluh direttament aħna, qed nofruh għall-industrija biex nistimulaw li l-kumpaniji huma fis-settur ikollhom il-faċilitajiet. Is-sura Abela qal li t-triq ili jinfetħu u mhux jingħalqu fihom infushom u joffru faċilitajiet u jilqgħu fih danhom kumpaniji speċjalizzati biex flimkien jiġbdu l-investiment u joħolqu x-xogħol. Qal li fiċ-ċentru għaddejjin b'wieħed mill-ikbar proġetti offshore tal-Libja u xogħol ta' manutenzjoni fuq tamir li xogħlu hu fil-Baħar l-Iswed. Tenna li l-proġett tal-Hub Marittimu qiegħed jittieħed b'serjetà kbira u beda u qed isir fil-kuntest tal-iżvilupp li qed isir fir-riġenerazzjoni tal-Marsa, ir-riġenerazzjoni tal-Port il-Kbir u l-kunċett ta' Malta Suċċess. Aħna qegħdin niffukaw li jkun hawn il-Maritime Hub ikun ċentru ta' eċċellenza. Ġo Malta suċċess. Ma tistax toftomhom minn ma' xulxin. Jekk noftmuhom ħammorru ħażin żgur. Is-sura Abela qal li bidejat li jimmassimizzaw il-kapaċità ta' x'jista' joffri l-Hub mistenni jinqabes l-investiment inizjali ta' 55 miljun euro li diġà inqabes nofsu. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.